Dik li suppost kellha tkun bravura minn Roberta Bela meta impona ruħu bħala kandidat fuq il-5 distretti elettorali tidher li kompli toħloqlu qasmi ġodda internament fil-Labor. Dan ħareġ biċ-ċar fir-raba' attività politika tal-kampanji elettorali din id-darba f'Birzebbuġa, meta bdiet toħroġ ċara wkoll il-qasma bejn il-lider u Miriam Dalli li qed tagħmel minn kollox biex toħodlu postu wara l-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu. Fl-aħħar ġimgħa Bela iddeċida li jwarrab li residenti tas-6 distrett biex joħroġ fuq il-5 distrett, l-istess wieħed li fuq kien jikkandida ruħu l-ex leader Joseph Muscat, iżda wkoll l-istess wieħed li toħroġ fuqu Miriam Dalli. Fl-attività f'Birzebbuġa, il-preżentatur tal-Midja Laburista Luke Dalli iben l-ex Ministru Laburista Helena Dalli ippreżenta lill-kandidati tal-5 distrett. Hawn spikkat id-differenza fl-appoġġ fost il-Laburisti bejn Roberta Bela u Miriam Dalli b'messaġġ qawwi favur dik li qed tagħmel minn kollox biex tuħu post il-lider. Nibda ovvjament bid-deputat bil-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela. Ministru Miriam Dalli. Fuq kollox il-kandidatura ta' Bela fuq dan id-distrett komplet tikkonferma l-ġlieda bejn il-klikka ta' Roberta Bela u Joseph Muscat li spiċċaw ma jaraw xejn majn mir-rejd li sar fi residenza tal-familja tal-ex leader f'Burmarrat.